Jekk ma jkunx dan il-moviment li jagħti drittijiet lil kulħadd, min tridu jkun? Mistoqsija li staqsa l-Prim Ministru Joseph Muscat f'attività politika nħadd filgħodu f'Ħalluqa fejn wara li elenka n-numru ta' bidliet li seħħew f'pajjiżna tkellem dwar l-iżvilupp tal-Partit Laburista fl-aħħar snin. Partit li fi kliem il-mexxej tiegħu beda minn grupp ta' nies li ġġieldu għall-ugwaljanza li ħassew li dak li jkun m'għandux ikun iġġudikat fuq dak li jagħmel fil-ħajja privata tiegħu. Dik iż-żerrija tal-istorja tagħna ġeddidnija biex ngħidu isma' min aħna biex noqogħdu niġġudikaw lin-nies x'jagħmlu fil-ħajja personali tagħhom. Joseph Muscat spjega kif il-Partit Laburista ċaqlaq minn fuq il-ħajt tal-estensjoni u daħal biex jieħu deċiżjonijiet. Deċiżjonijiet li wieħed li se jkomplu jittieħdu bil-mexxej Laburista jispjega l-kunċett ta' bidla minn partit għal moviment. Il-mod ta' kif il-politika tiddependi fuq il-politiku spiċċat. U għandna politika li tiddependi għal kollox mill-inizjattiva ta' ċittadin. Li persuna waħedha kapaċi tmexxi l-akbar bidliet. Hawnhekk il-Prim Ministru sostna li l-rwol tal-politiċi għandu jkun li joffru pjattaforma u sisin li ċittadini biex ikunu dawn tal-aħħar illi jmexxu il-bidliet. Aħna verament lesti immexxu il-bidla fil-Partit Laburista, fil-moviment u f'dan il-pajjiż.